X'tib ta' bniedem kien Erin Serracino Nglot? U xi tgħidli dwar il-karattru tiegħu? Ma tajjeb li niġbet l-attenzjoni li jina il-memorja tiegħi ta' Erin huwa ta' tifel żgħir. Sfortunatament Erin ħallina meta jien kont ħannibda żożija tiegħi, ġifieri dak li qed ħanirrakkonta jien huwa dak li ra tifel ta' taħt l-10 snin, ġifieri l-esperjenza tiegħi. Però il-fatt li dejjem u ħafna drabi kont niġri fid-del ta' missieri, allura hemm ammont ta' memorja li nista' ngħid. Erin kien persuna twil, ġifieri bħala x'ismu. Kien ġigant mhux biss fl-istudju tal-irsim Malti, ma kien ġigant fil-persuna, ġifieri ta' tifel tħares il fuq u tara del kbir fuq hekk diġà qed tara. Plus kellu l-istatura tiegħu li ma tinsija qatt, ġifieri l-qara, il-mod kif iħares dejjem serju, ġifieri kien safenna fim ma niftakrux jitħaq, ġifieri imma dak li l-Ingliżi jgħidulu stern figure, ġifieri serju ħafna. Li nista' ngħid kien persuna li kellu moħħ qawwi, meta qed ngħid moħħ qawwi ġifieri jaf xi jrid, jaf fejn irid jasal u bla dubju ta' xejn ma jħalli l-ebda wisa fejn wieħed jista' idawwar l-ħsibijiet tiegħu. Marja Serracino Nglot jiddeskrivi l-missieru bħala bniedem ta' attenzjoni u dettall. Il-karattru tiegħu kif inhu rifless f'xogħlu? Il-9 volumi huma fil-fatt xogħol ta' persuna li ma ngħidx huwa dettaljat, huwa fissat fid-dettall. Tajjeb li forsi ngħidu li Erin Serracino Nglot ma kellu l-ebda preparazzjoni universitarja ta' lingwista, ġifieri beda jiġbor il-kliem qisu qed jagħmel kollezzjoni ta' kliem, ġifieri x'aktarx il-preparazzjoni tiegħu fiċ-ċesen irid jkun loġiku u d-discerniment tiegħu fid-dizzjonarju kien forsi b'dak il-mod. Allura meta hu beda jipprepara l-miklem ħadem b'mod metikolus immens, però kien jaf eżatt qed jagħmel. Ġifieri ma ħalla l-ebda lok għal dubju jew għal żball jew għal xi ħaġa li titħalla barra. Forsi anki il-ftit argumenti li kienu ikun hemm mal-papa tiegħi kienet fuq l-eżattezza ta' kif għandu jidher jew l-eżattezza tal-provi jew l-eżattezza ta' kif għandu jidher il-format finali tal-miklem. Infatti id-dettall jidher fil-miklem, il-mod kif inhu magħmul jidher id-dettall. Il-mod kif jiddeskrivi l-kelma ma ħallikx dubju, kważi dubju ta' xejn. Huwa vera. Infatti dak il-karattru tiegħu, ġifieri. Dak Erin, ġifieri. Infatti kont se sasikux din l-abilità għenet fid-dizzjonarju tiegħu imma Żgur, bla dubju ġifieri, bla dubju tinduna ġifieri. Il-miklem mhux biss huwa dizzjonarju, ma dizzjonarju seminali, dizzjonarju li jagħmellek pedament iżjed milli u tinduna l-pedament huwa sod ħafna. Issa nimxu għall-miklem. Għalfejn taħseb li l-miklem mexa daqshekk? Mela, il-miklem kien naħseb l-ewwel dizzjonarju professjonali nagħmilha between versus għax Erin ma kienx kif mill-professjoni tiegħu ewlenija ma kienx lingwista bħalma kien Akwilina pereżempju. Però kien l-ewwel dizzjonarju serju naħseb kbir ta' wara l-gwerra. Vera kien hemm ta' Dunkarm, imma Dunkarm ħareġ ftit qabel il-gwerra u kien jintuża bħala everyday use dictionary, ġifieri. Jiena niftakar nistudja bil-dizzjonarju ta' Dunkarm meta qed tagħmel l-ewwel A-levels dak iż-żmien, nifhem ma tistudjax il-miklem. Il-miklem imur oltre minn dawk il-ħtiġijiet. Allura nimmaġina li parti kbira mis-suċċess tal-miklem kienet il-fatt li huwa l-ewwel dizzjonarju kbir tal-Malti, meta qed ngħidu kbir għax verament kbir, parti huwa Malti l-ewwel darba li qed jidher dizzjonarju Malti forma stampata. Imma huwa wkoll monumentali, huwa xogħol monumentali. Naħseb ukoll għax huwa monolingwi u il-monolingwiżmu ġifieri huwa Malti.
Eżatt, aħna qatt ma kellna u Eżatt. qatt m'għandniex U ieħor. kien fi żmien, ġifieri qed nitkellmu s-sebgħinijiet ftit wara l-indipendenza ta' Malta fejn is-sens ta' nazzjonaliżmu kien qed jaħkem tajjeb, ġifieri inti trid ukoll toħroġ dak li huwa Malti u fid-dizzjonarju ta' Erin hemmhekk qed toħroġ l-istorja ta' kull kelma. Minn fejn ġejja l-kelma. Lura hija l-identità tagħna bħala Maltin, bħala l-lingwa li aħna nużaw biex nikkomunikaw biha ma' xulxin minn fejn ġejja din-lingwa, kemm hija tagħna u kemm tmur lura. Infatti il-miklem hekk tfisser il-Malti għal-Malti. Ekku, ekku. Tantu hekk. Kemm Erin Seracino Nglott u anke Kwelina jagħtu littri bl-Arbi fid-dizzjonarju tagħhom. Mela, fl-intervista li saret fl-okkażjoni tal-50 anniversarju ta' twaqqif tal-Klabb Kodba Maltin, smajt li Dionisos Aġus kellu sem importanti fejn jidħlu litri Arab. X'sem kellu Dionisos Aġus fejn jidħol l-Arbi? Mela, ħanibdew ħaġa, rridu morru fera fejn il-kompjuter ma jeżistix, il-komunikazzjoni bejn il-bnedwin barra minn Malta kienet ukoll diffiċli, teżisti biss bitri u bitri idumu mhux ħażin, jiġifieri qed ngħidu li f'Malta forsi l-posta kienet iddum jumejn, imma meta qed tikkorrispondi ma' barra minn Malta qed titkellem fuq ġimagħtejn tlieta jew iktar skont il-postijiet fejn imorru. Dionisio Aġus huwa persuna interessanti ħafna, sfortunatament illum m'għadux jgħix Malta, ġifieri jgħix l-Ingilterra, però huwa persuna li kien marbut b'mod dirett. Huwa studjuż tal-Arbi u il-preparazzjoni tiegħu ħada fin-naħat tal-Palestina l-Iżrael. U kien qed jistudja hemmhekk. Meta Erin ried daħħal l-Arbi u anke issib anke ftit Ebrajk iżjed misibu f'Erin ma sibux f'Akwilina l-Ebrajk mbagħad. Il-ludi biex niftehmu. Bdew jinħolqu l-ewwel problemi. U bdew jinħolqu l-ewwel problemi għax ma kinux jeżistu. Malta ma kienu l-ebda stamperija. Tajjeb li ngħid ukoll parentesi żgħira li l-miklem ġie stampat bis-sistema offset li kienet rivoluzzjonarja wkoll għal-żmien kienet fil-bidu tagħha, però madankollu il-tipi tal-Arbi fl-offset ma kienux għadhom jeżistu u bdejna nħarsu lejn diversi modi. L-ewwel ħaġa li kienet konna provajna kienet li jiġu miktuba litri u mbagħad tieħed ritratt u jitpoġġa. Imma jidher li ma kienx se ternexxi din is-sistema u mbagħad ħarisna wkoll x'qed jiġri. Sakemm xi ħadd mi kienx sejjer żball Oliver kien indika lil papa li kien hemm student żagħżugħ qed jistudja n-naħat tal-Palestina u kienu involut ukoll ma' University Press b'dawk in-naħat. U kien ġej lura Malta. Bil-kuntatti tiegħu irnexxielna nġibu it-tipi tal-Arbi. Apparti hekk minħabba wkoll il-preparazzjoni tiegħu fil-lingwa Arbija seta' wkoll jordna dak li aħna kellna bżonn verament. F'dik l-intervista mbagħad isemmi xi żewġ aneddoti Dionisio ġifieri li ħadd meta ġuvejna t-tipi kulħadd jiftaħhom jara dawn x'inhuma ħasbuhom bullets. Imma insomma dik hija storja oħra li anċillari għad-dizzjonarju. Issa, kien hemm fuq smoħra tad-dizzjonarju apparti l-istampar tal-litri Arab? Kien hemm l-isfidi, ġifieri semmejt li kien l-ewwel dizzjonarju li sar offset. Jekk ma nister żbar l-ewwel provi kienu saru bil-letterpress, imma mbagħad bdejna nindunaw li t-tip ta' xogħol li qed isir ħajkun diffiċli li jsir letterpress li huwa biċ-ċomp. Ġifieri magni kbar jagħmlu ħafna ħsejjes u jagħmlu ħafna rwejjaħ jintnu. U min joperhom ċans li jimrad, ġifieri dan kienu kollha proċessi antiki ta' stampar f'Malta anke fid-dinja. Però fil-proċess ta' preparazzjoni naħseb Erin kien kif qed qabel, kien metikolus ħafna, jiġifieri kien meta ta' l-manuskritt kien format kważi finali. Qatt ma kien hemm tibdil kbir jew esaġerat fil-provi, ġifieri dak li tagħna kien il-massimu li seta' tagħna. Nifhem, jiġifieri kif qed qabel, metikolus bniedem solidu, bniedem li jaf eżatt xi jrid u jaf eżatt fejn irid jasal. Jiġifieri fil-produzzjoni tiegħu kienet kważi solida, ġifieri.
Peress li din nitkellmu fuq Dionysus Aġus. Erin kien jaħdem waħdu jew kellu xi kollaboraturi li taw semhom fuq ukoll fuq il-miklem. Sa fejn nafin, Erin kien jaħdem waħdu. Ma kellu l-ebda kollaboraturi, ġifiri ħlief ovvjament dawk li għandu bżonn missieri fuq il-naħħa teknika tal-istampar Dionisio biex iġib it-tipi mill-arbi, però ovvjament kien ikellem u jirriċerka ħafna, però ix-xogħol ta' kompilazzjoni ma kienx mhix teamwork. Huwa xogħol ta' persuna waħda. Sa fejn nafin u sa fejn twassal il-memorja tiegħi kien waħdu. Istrina biex tiġbar dak kollu. Ekku. Mek turu wkoll il-ġenju ta' persuna li bil-Malti nsejħulu dilettant, mhux qed ngħidha b'mod dispreġjattiv, qed tistaġeb fejn seta' jwassal moħħ meta jgħid li jrid jagħmel xi ħaġa, moħħ li kellu kultura kbira, moħħ li kien ġenju sa ċertu punt, kien jaqra ħafna, ġifieri ma ġiex mix-xejn id-dizzjonarju tiegħu. Ġifieri kellu preparazzjoni kbira għal fatt ta' kultura. Però żgur lingwistikament ma kellu l-ebda preparazzjoni, però rrid għamlu naħseb il-fatt li għadu magħna sal-lum il-miklem juri kemm ix-xogħol tiegħu ta' persuna waħdu kien tassew utli. U għadna nużaw, għadu. Eżatt. Mux tal-li għadu maħna, għadna nfittxuħ u nużaw sal-lum, tant li ftitilu għanna milna tini edizzjoni tiegħu. Il-miklem huwa magħmul minn 10 volumi. 9 volumi huma d-dizzjonarju u l-10 volumi huwa l-addenda. Issa, min ħareġ bl-idea li jkun hemm addenda? Mela, wara ċerta żmien li kien ġiet ippubblikata l-ewwel edizzjoni u għalqet bid-9 volum. Beda jinħass il-ħtieġa li l-Università bdiet anki iddaħħal aktar studenti biex jitalmu l-Malti. U hemmhekk beda jinħass ta' bdew jitolbuna l-miklem. Tajjeb li tisibu fil-libreriji ma' ħafna drabi min qed jistudja il-Malti irid il-miklem fideh. U bdejna naraw x'nistgħu nagħmlu. Ovvjament dak iż-żmien kien hemm Mario t-tifel tiegħu għadu ħaj li kien il-persuna li miegħu ridna nkomplu nitkellmu u tkellimna miegħu. L-ewwel idea tagħna kienet li jsir edizzjoni ġdida, edizzjoni aġġornata tal-miklem. Però għal ħafna raġunijiet kienet se tkun impossibbli. L-ewwel raġuni kienet Miħaj Baba Sellerin. Meta tmiss xi ħaġa bħal Erin, jew ikun Erin stess, jew xi ħadd tal-livell tiegħu. Ovvjament ma stajna nsibu l-ħadd u s-soluzzjoni l-oħra kienet li allura nerġgħu nistampawh fl-interità tiegħu ġifieri kif ħareġ fl-ewwel edizzjoni, però biżieda ta' addenda li fiha jidħlu kliem u anki lista ta' ruq. Infatti, eżatt jagħti il-werrejja tal-eruq. Il-werrejja tal-eruq, eżatt. Għaliex inħass il-bżonn li jkun hemm addenda speċjalment wara 13-il sena li ħareġ it-9 volum. Għax il-lingwa tevolvi. Bħal kull ħaġa oħra, ġifieri anki mhux biss tevolvi imma anki tibda ssib affarijiet li tħallaw barra mhux b'negliġenza imma għax ma nstabux. U nstabu wara, pereżempju, joħorġu dokumenti li qed bħalissa għadhom joħorġu sal-lum tal-Inkwiżizzjoni Maltija li jkun ta' tribunali. Allura joħorġu kliem oħra li Erin ma kienx jaf li qegħdin ġa dokumentati. Allura nħass li għandha ssir addenda mingħajr ma nidħlu fuq dak li għamel Erin. Bekk issir żieda u Erin jibqa'. U Erin jibqa' kif inhu. Għandek il-korpus ta' Erin kollu qiegħed hemmhekk kif għamlu u l-addenda qed titfa' dawl fejn Erin ma rax. Kif inħadmet l-addenda? L-addenda ħadmet b'mod ngħid kważi veloċi ħafna. Ġifieri, ovvjament jien ma kontx involut fil-parti ta' kompilazzjoni tagħha dik mhijiex il-kompetenza tiegħi. Però kienet inħadmet bil-word processing normali, ġifieri fuq computer,
U l-impaġnar sar b'mod li kważi jsir illum, ovvjament, bit-teknoloġija ta' dak iż-żmien. Tajjeb li forsi ngħid li qedni anke ftit qabel li meta nħadem il-dizzjonarju la kien jeżisti computer, la kien jeżisti internet, la kien jeżisti xejn. Ir-riċerka li għamel kienet riċerka vera, on the ground, ġifieri, biex niftehmu. Meta ħadmet l-addenda, id-dinja kienet diġà bdiet tinbidel. Kienet post-80s fejn għandek diġà ċerta tip ta' computers li jistgħu jgħinuna, ċerta tip ta' software li jista' jgħinna allura ix-xogħol ta' editjar u stampar kien ħafna iktar friendly ħalli ngħidlek. Min ħasem fl-addenda u x'irwol kellhom? Bażikament fl-addenda kull ma għandek il-Mario, it-tifel ta' Rin Sereġina Nglot, u mbagħad għandek il-qarrejja tal-provi li għamlu x-xogħol tagħhom. Iktar minn hekk għal darbohra ngħid sa fejn niftakar jien u sa fejn naf jien ma kienx hemm. Jiġifieri l-addenda fejn il-dizzjonarju il-miklem kien ħaħsibu l-papa l-addenda ħassiba jiena ġifieri u l-ristampar tal-miklem. Ġifieri hemmhekk il-memorja issa tkun iżjed mhux m'hijiex friska, imma iżjed tiegħi ġifieri ħalli ngħidlek. U Mario kien ma nix jaħdem waħdu ma kien diġà għamel ħafna noti, ġifieri niftakar kellu il-volumi tal-miklem tiegħu li kienu annotati u l-addenda hija l-annotazzjonijiet fuq il-noti li kellu fil-dizzjonarju. Mario Sereġina Nglot jitkellem fuq l-iktar ħaġa oriġinali li għandha l-addenda. Il-verrej tal-eru. Il-verrej tal-eru. X'kien l-iskop li jiena ta' dan? Mela, sfortunatament jien m'iniex forsi l-iktar persuna kompetenti li nagħti il-raġuni lingwistika għal sar. Però jekk għal darbohra niftakar kienet li l-er huwa parti fondamentali tar-regoli tal-kitba tal-Malti. Allura l-er jgħinek mhux biss biex taraf minn fejn ġejja l-kelma imma anke biex tikteb il-klim tajbin biex tagħmilhom fis-sekwenza kif suppost. Il-verrej tal-eru kien u l-iskop tiegħu għadu sal-lum biex propjament isiblek l-oriġini tal-kelma minn fejn ġejja. Fid-daħla tal-addenda, Mario Sereġina Nglot jitkellem fuq il-ħsieb li ssir reviżjoni tal-miklem fejn tidħol l-ortografija moderna. Issa, inti qed li għamiltu t-tieni edizzjoni. Ekku. Issa, fuq xiex tibbaża t-tieni edizzjoni? It-tieni edizzjoni kienet l-istampar tal-miklem kif inhu. Biex issir reviżjoni naħseb iridu nistennew jerġa' jitwieled Erin Sereġina Nglot ġdid. Xi ħadd paċenzja kbira u berf iktar infinit ġifieri biex issir. Ma nix li hija impossibbli imma tkun impossibbli biex jagħmilha persuna waħda llum il-ġurnata, ġifieri tkun tim ta' persuni biex isiru u naħseb għall-iskop u għall-anijiet li għalih inħoloq il-miklem kif inhu sal-ġurnata tal-lum għadu jiservi. Għalkemm hemm il-bżonn li forsi ssir reviżjoni, il-bżonn mhuwiex daqshekk neċessarju daqs kemm hu pereżempju ta' Aquilina. Li huwa aktar an everyday use dictionary. Meta jsemmi dan, Mario Sereġina Nglot l-aktar li jitkellem fuq l-ortografija moderna. Ekku. Ġifieri tajjeb li ngħidu li l-ortografija fil-miklem hija l-ortografija użata fis-sebgħinijiet. Li fl-addenda, l-addenda hija mbagħad dik ta' tmeninijiet. Eżatt. U Erin jekk mhux sejra żball juża l-ortografija tal-Akkademja. Ekku. Li kien ferm ħafna fuqha il-kontra ta' Aquilina li kellu ideat ftit differenti, però mbagħad kien aċċettom ukoll. Però min-naħa l-oħra kif għandna qed ngħidu ir-reviżjoni għalkemm hija neċessarja mhijiex daqshekk bżonn juża għal ħtiġijiet tal-lum. Il-miklem huwa dizzjonarju fundamentali, però għal-lingwista, għal dawk li studjaw il-Malti, għal dawk li jridu jaraw il-Malti minn fejn ġej u forsi jagħtu ħil fejn trid imur. Biex diffikultajiet li taqa' magħhom Erin Sereġina Nglot waqt li kien jagħmel il-miklem. Kifet, id-diffikultajiet huma diffikultajiet marbuta mat-teknoloġija eżistenti f'dak fi żminijiet li sar. Jiġifieri, computer ma jeżistix, internet ma jeżistix, komunikazzjoni ma' n-nies hija diffiċli ħafna. Jiġifieri, kif konna qed ngħidu, l-unika mezz ta' komunikazzjoni wera kien jemmen biha ħafna kienet litri, il-kitba. Ġifieri, jekk inti għandek bżonn xi ħaġa minn barra minn Malta trid tikteb u trid tistenna
il-posta twassala fid-destinazzjoni miħa jirċivija jaqra jieħu żmien biex jiġbor dik l-informazzjoni u jibgħat allura ġifieri qed nitkellmu fuq snin u snin twal. Min-naħa l-oħra jekk Erin kellu bżonn isaqsi lil xi ħadd hawn Malta dwar naf sema xi terminu f'xi raħal, jipprova jċempel lil xi ħadd f'dak ir-raħal sakemm ukoll ma kienx imur ukoll. Jekk kienx imur le jien ma nafx, però ħafna mir-riċerka ta' dak iż-żmien kienet kif qed qabel on the ground. Ġifieri tmur int issaqsi tmur fl-irħula u issaqsi lin-nies tħabbat bib issib li xjuħ fuq l-adba u tgħidilhom qatt semgħux b'dak it-terminu u forsi xi jfisser ukoll u minn hemmhekk tibda r-riċerka tiegħu. Tajjeb li ngħid li kien hemm ukoll numru ta' studenti li jistudjaw il-Malti li kienu anke ħerqana fi żmien, però kienu grupp żgħir ta' nies, jiġifieri li ħafna minnhom mbagħad saru dawk li aħna nafu huma l-kbar tal-ġenerazzjoni ta' wara, però l-iskop tagħhom ma kien biss biex jgħinu fl-istudju tal-Malti ma mhux jgħinu lill-Erin per se, mhux għax ma kinux jirrispettaw jiġifieri, imma kellhom ħsibijiet oħrajn. Forsi ħaġa li naħseb diġà kienet iddokumentata hija li l-miklem mingħajr il-miklem id-dizzjonarju ta' Akwilina ma kienx isir. U naħseb din hija ħaġa li tkun għandha tkun dokumentata. Għalkemm kien hemm ċerta tip ta' reżistenza jew diffikultà bejn il-karattri ta' Erin u Akwilina, it-tnejn kienu jarfu il-moħħ ta' xulxin. U hemmhekk kienet toħroġ ir-rispett tagħhom, ġifieri. U Akwilina rrid li minħabba li kien jaf li Erin qed jagħmel id-dizzjonarju tiegħu ma rridx joħroġ id-dizzjonarju tiegħu mhux b'rispett biss lejn Erin, imma wkoll biex id-dizzjonarju tiegħu ikun komplut. Eżatt, jinkludi dak kollu. Jinkludi dak li wkoll rrid jgħid Erin. B'mod ta' rispett ukoll lejn xi ħadd li qed jaraf li l-persuna l-oħra għandha xtati u xtati ħafna.